Matul il-jum tal-erba' ġew irreġistrati 84 każ ġdid ta' COVID-19. Bil-każi attivi jibqgħu fuq l-2000. Minn Marzu s'issa t-total ta' każi pożittivi ta' coronavirus telaw għal 6,807. Bejn it-tlieta u l-erba' fiequ 167 persuna sabiex it-total ta' persuni imfejqa żdied għal 4,672. Mill-każi li tħabbru 16 każ kienu qraba ta' persuni li ttestjaw pożittiv preċedentament. 4 każi ħadu l-virus minn fuq il-post tax-xogħol, 7 persuni kienu f'kuntatt dirett ma' persuni pożittivi, 2 każi importati u każ minn avveniment soċjali. Dan fil-waqt li 76 każ ma jafux minn fejn ħadu dan il-virus. Il-vittmi kawża ta' dan il-virus f'pajjiżna telaw għal 67. Dan wara li 2 anzjani oħra tilfu ħajjithom waqt li kienu pożittivi għall-virus. Fl-ewwel każ, anzjan ta' 86 sena li ddaħħal l-isptar Mater Dei fl-ewwel ta' Novembru ġie kkonfermat pożittiv għal COVID dak nhar stess mit-l-erba' f'Mater Dei. Fit-tieni każ, anzjan ta' 87 sena li ddaħħal l-isptar Mater Dei fl-ewwel ta' Novembru u ġie kkonfermat pożittiv għal COVID l-għada 2 ta' Novembru ukoll miet aktar kmin illum. Quddiem din is-sitwazzjoni il-Ministru tas-Saħħa Christfern qed jinsisti li rridu nibqgħu responsabbli speċjalment f'Diċembru. Ġimgħat li ġejjin, speċjalment il-ġimgħat li ġejjin għal-miliet, huwa eċċessivament importanti li kull wieħed waħda minna nkunu responsabbli. Il-miżuri l-gvern qiegħed ipoġġi in place qegħdin hemmhekk biex nosservaw. Ta' min wieħed ifakkar li bħalissa każini u bars jinsabu kompletament magħluqa u l-użu tal-maskri huwa obbligatorju kullimkien, inkluż fl-iskejjel primarji u fuq il-postijiet tax-xogħol. Fit-28 ta' Ottubru ġie introdott li t-testjar rapidu tal-COVID fl-iskejjel fl-ajruport, l-isptar u fir-residenzi tal-anzjani. Intant il-Ministru Christfern ikkonferma mal-ġurnalisti li t-tilqima tal-influenza għadha ma waslitx u stqar li skontu mhux tajjeb li tingħata t-tilqima f'Salt. Mhuwiex għaqli li nlaqmu l-popolazzjoni kollha f'Salt. Xerona De Bono, Net News.